Ina inħares mill-manda waħda lejn is-sitwazzjoni kif evolviet fl-aħħar xhur fil-pajjiżi tal-Afrika ta' fuq. Fil-Libja, fit-Tunezija, fl-Eġittu, f'pajjiżi oħrajn. Kieku pajjiżna ma kellux id-direzzjoni ċara, direzzjoni żgħoda, id-direzzjoni wkoll ta' kuraġġ li biex nagħti l-iktar eżempju klassiku fil-każ tal-Libja fisret li aħna ngħidu le għal meta ir-reġim ta' Gaddafi ried jieħu lura minn pajjiżna iż-żewġ ajruplani li kien rid juża biex jispara fuq in-nies tiegħu stess. Dawn huma mumenti li lilna jagħmluna konxi ħafna tal-bżonn li jkollok tmexxija li tkun tmexxija ta' prinċipju, tmexxija ta' għaqal, tmexxija li għandha wkoll il-kuraġġ kollu li jkollok bżonn.